Il-Kumitat dwar il-kontijiet tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika se jingħata kull evalwazzjoni finanzjarja li semmiet fir-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar it-tibdil fil-kundizzjonijiet tat-trasferiment tas-sit tal-Lukanda Fortina. It-talba ntlaqet it-tlieta wara nofsinhar fl-laqgħa b'urġenza li sejħet il-bieraħ stess mid-Deputat Prim Ministru Ian Borg. Fil-bidu tal-laqgħa Dr. Borg li jmexxi l-istess kumitat talab lill-Uffiċċju tal-Awditur biex jippreżenta kopji ta' evalwazzjonijiet differenti ikkummissjonati minn terzi fosthom mill-Awtorità tal-Artijiet u mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika stess li s'issa qatt ma kienu għad-dispożizzjoni tal-Parlament. Dan biex il-Kumitat tal-Verifika jkun jista' jagħmel evalwazzjoni tagħhom u jiddiskutihom fil-Kumitat. Fl-2019 il-Parlament kien iddeċida li jneħħi dawn il-kundizzjonijiet skont stima li kienet saret minn 3 periti imqabda mill-Awtorità tal-Artijiet għal 8 miljun u 100,000 euro. Madankollu fl-investigazzjoni tiegħu l-Awditur Ġenerali qal il-Ministru Segretarju Parlamentari nżammu fil-għama dwar stima oħra li saret minn kumpanija tal-awdituri li valutat il-fidi tal-kundizzjonijiet marbuta mas-sit tal-Fortina għal 18 miljun euro. Fl-isfond ta' dan id-Deputat Prim Ministru Borg qal li t-talba qed issir għax meta ttieħdet id-deċiżjoni fl-2019 il-Kumitat ma kellux din l-informazzjoni li fuqha sejjes il-biċċa l-kbira tar-rapport tiegħu l-Awditur. Żied li kien għalhekk li kien qed jitlob kopja ta' din l-istima u għal stima oħra li għamel l-Uffiċċju tal-Awditur. Sostna li l-Kumitat għandu jassigura li jinġieb il-prezz ġust li għabbażi tiegħu ġew mifdijin il-kundizzjonijiet mill-Fortina. Spjega li l-Kumitat għandu jidħol għal din il-kwistjoni b'moħħ miftuħ biex jassigura li fejn il-membri preċedenti ma kellhomx l-informazzjoni li semma l-Awditur issa l-Parlament jirregola il-pożizzjoni tiegħu. Min-naħa tiegħu id-Deputat tal-Oppożizzjoni Darren Karabot qal li l-Oppożizzjoni tingħaqad ma' din it-talba u saħaq li l-Kumitat m'għandux jorbot lilu nnifsu biss ma' domandi marbuta biss mal-valutazzjoni. Huwa talab ukoll biex b'mod immedjat ir-rapport tal-Awditur jiġi diskuss fil-Kumitat Permanenti dwar il-kontijiet pubbliċi. Minnaħa tiegħu id-Deputat Prim Ministru issuġġerixxa li l-Gvern u l-Oppożizzjoni jistradaw it-triq il-qudiem wara l-laqgħa li jmiss fil-bidu ta' Ottubru.